Ġie ffirmat ftehim bejn id-Dipartiment tat-Taxxi Interni u l-Malta Post li permezz tiegħu mill-10 ta' Lulju it-taxxi jkunu jistgħu jitħallsu fiċ-ċentri tal-Malta Post. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna spjega kif hemm madwar 45,000 persuna li jippreferu iħallsu t-taxxa billi jirrikorru fl-uffiċċju tad-Dipartiment fil-Furjana minflok jużaw is-sistema online. Bil-faċilità li t-taxxa titħallas anke fiċ-ċentri tal-Malta Post li huma madwar 40 f'Malta u Għawdex se jitnaqqas l-iskariġġ f'servizz deċentralizzat li jkun iktar qrib taċ-ċittadin. Kien innutat ukoll kif mhux se jkun hemm xi ħlas miżjud għal min jagħmel użu minn dan is-servizz. Kif spjega l-Kummissarju tat-Taxxi Marvin Gerti, din se tkun estensjoni tas-servizz għall-klijenti li toffri benefiċċji kemm għad-Dipartiment kif ukoll għaċ-ċittadini. Di ovvjament tagħmel ħajja iktar faċli lilna bħala Dipartiment għax ir-riżorsi nistgħu nużawhom iktar effettiv post ieħor. Nista' ngħid li hemm iktar proġetti ġifieri li qed naħdmu fuqhom għall-futur biex inkomplu nagħmlu l-ħajja tat-taxpayer iktar faċli.